Il-persuni kollha f'Malta għandhom id-dritt illi jgħixu f'ambjent san, nadif u sostenibbli. L-ambjent huwa dritt tal-Maltin u l-Awċin kollha. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kelliem għall-Amministrazzjoni Pubblika f'isem il-Partit Nazzjonalista Daring Karabot kif ippreżenta abbozz ta' liġi fil-Parlament bl-appoġġ tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista bilan li jiġi introdott dan id-dritt fundamentali tal-bniedem permezz ta' bidliet legali importanti. Daring Karabot insista li permezz ta' dan l-abbozz il-Partit Nazzjonalista qed jiftaħ id-definizzjoni ta' ambjent sabiex tfisser kemm arja, ilma u art, kif ukoll l-ekosistema u dak kollu li jifforma parti minna inkluż ir-riżorsi naturali u fiżiċi li jaffettwaw il-ħajja ta' kull wieħed waħda minna. Dan hu dritt għal Maltin kollha. Dan hu dritt li ma nistgħux nibqgħu fil-mentalità partiġjana però rridu nieħdu l-pass u l-Partit Nazzjonalista ħadan il-pass li qed jagħmel it-talba ċara u tonda lill-Gvern sabiex iwarrab l-interessi ħanajtek partiġjani tiegħu. U minflok jiġbed ħabel wieħed flimkien mal-Partit Nazzjonalista, flimkien man-numru ta' NGOs, flimkien mal-pubbliku kollu sabiex inweldu dritt għal Maltin u l-Awċin kollha fl-interess ta' amministrazzjoni pubblika tajba fuq l-ambjent. Daring Karabot spjega li permezz ta' dan il-pass l-ambjent ifisser ukoll il-kundizzjonijiet soċjali, il-kultura kif ukoll il-koerenza estetika. Dan l-abbozz għall-ewwel darba se tingħata awtorità l-infurzar bil-liġi fejn f'każijiet ambjentali il-qorti tkun tista' tara jekk kienx hemm riskju jew azzjoni attwata diġà ta' ħsara ambjentali. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet fil-Parlament tkellmet ukoll id-Deputat Nazzjonalista Janice Katkuti illi fakret illi propju fl-okkażjoni ta' Jum l-Ambjent il-Partit Nazzjonalista qed juri bil-fatti li huwa il-vera vuċi ta' daw kollha li għandhom għal qalbhom l-ambjent u l-fatti juru illi bħala partit fil-gvern dejjem kien pionier f'dan kollu. Katkuti saħqet illi għandna nkunu konxji tal-ambjent ta' madwarna u fiċ-ċokon tagħna nirriċiklaw. Għaliex jekk neħdu ħsieb l-ambjent ta' madwarna nkunu qed neħdu ħsieb lil saħħitna. Aħna bħala Partit Nazzjonalista fejn qegħdin illum? Qegħdin ħankunu qegħdin nippreżentaw propju dan id-dokument tant prezzjuż illi mhux biss ser ikun jgħid fiċ-ċentru tal-politika tagħna permezz tal-ambjent, imma ħajkun qed ipoġġi permezz dan id-dokument l-ambjent innifsu hemmhekk għall-importanza kollha biex aħna lkoll naraw il-drittijiet fundamentali tagħna jiġu meqjusa u jingħataw ir-rispett kollu li jistħoqilhom. Hija spjegat kif studju wara l-ieħor qed juri illi iż-żgħażagħ Maltin huma mxebba bil-ħanqa li dan il-gvern qiegħed jagħmel lill-ambjent u għaldaqstant Partit Nazzjonalista jrid mhux biss josserva u jipproteġi l-interessi preżenti iżda l-benesseri tal-ġenerazzjonijiet futuri ta' uliedna sabiex neħilsuhom mill-arja tqila mitniġġis fl-arja mit-traffiku li qed jifga dan il-pajjiż tant tal-qalbna. Intant id-Deputat Nazzjonalista Stanley Zammit saħaq illi dan kollu huwa turija illi ta' kuljum il-Partit Nazzjonalista qed ikompli jissaħħaħ, jiġġedded, jisma' u jattwa l-politika tiegħu, inklusu b'mod speċjali dwar l-ippjanar u l-ambjent. U insista illi l-Gvern ta' qabela ma jistax jibqa' jinjora il-vuċi tal-poplu. Permezz ta' dan id-dritt fondamentali tiżdied it-trasparenza, tiżdied il-parteċipazzjoni u tiżdied l-akkontabilità fil-qasam tal-ippjanar. Dan iwassal għal governanza aħjar tas-sistema tal-ippjanar illi tissalvagwardja l-ħtieġa bażika tagħna lkoll, l-ambjent. Dan iwassal ukoll sabiex ma jibqax jiġi ipprivatizzat il-qlieħ u soċjalizzat it-telf, l-ambjent jingħata il-priorità li għandu jingħata u fejn ma jasalx l-istat jaslu iċ-ċittadini. Għalaqstant, jekk vera l-Gvern ta' Robert Abela għandu għal qalbu l-interessi tal-poplu Malti u Awċi u l-ambjent, il-Partit Nazzjonalista qiegħed iħeġġeġ lid-deputati Laburisti sabiex jingħaqdu miegħu u jagħtu l-appoġġ bisħieħ lil din il-kawża ġusta u jsejħilhom bil-għan li l-koll flimkien jiġbdu ħabel wieħed sabiex ikunu fuq in-naħa tajba tal-istorja.